السومة ta' din is-sena hija 366,817 Din kienet is-somma mill-isbaħ li nġabret waqt 53 sija tal-maratona tal-volleyball b'risq id-dar tal-Providenza. Attività li bdiet fis-6 ta' filgħaxija u spiċċat il-ħadd f'nofs il-lejl. Kollox fil-maratona ħadu semm 40 plejer li ffurmaw 5 timijiet b'lob kontinwu anke matul il-lejl. Direttur tad-Dar ta' Providenza, Father Martin Mikallef, ringrazzja lill poplu Malti Wawċi li għal darboħra wieġeb tan ġenerożità għas-sejħa li saret biex jinġabru l-fondi għad-dar. Father Martin tenna li hija x-xewqa tad-Dar tal-Providenza li permezz ta' attivitajiet bħal dawn ikompli jitwassal messaġġ lis-soċjetà dejjem trid tirrispetta lil persuni b'diżabilità, titratthom bid-dinjità li jixraqilhom u toffrilhom l-għażliet u l-opportunitajiet li kulħadd għandu dritt li jgawdi. Waqt l-istess attività grupp ta' atleti Sloveni uħut minnhom persuni b'diżabilità ħadu sehem fil-lob ta' sitting volleyball li sara l-ewwel darba fid-dar tas Siġġiewi. Minn barra l-40 plejer li kienu l-protagonisti ewlenin ta' din il-maratona, kien hemm ukoll madwar 200 volontieri li kienu kruċjali għas-suċċess li nkiseb fit-tmiem il-ġimgħa bil-ġabra tal-fuq minn 360,000 euro.